Il-Prim Ministru Joseph Muscat ippubblika dokumenti marbuta mal-kundizzjonijiet li għandha Sajmitsi bħala mibgħuta tal-Malta Enterprise fiċ-Ċina. Id-dokumenti fosthom il-payslip tagħha juru li Mizzi għandha salarju ta' 3,748 euro fix-xahar, ferm inqas minn 13,000 li kien qiegħed isemmi l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xhur. Fl-aħħar xhur, Sajmitsi, mart il-Ministru Konrad Mizzi, kienet fil-mira ta' attakk aħrax mill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista. Fuq il-fatt illi il-mara tal-Ministru Konrad Mizzi edha tieħu paga ta' 13,000 euro fix-xahar, mhux fis-sena, fix-xahar biex qebet marret fin-naħa l-oħra tad-dinja, suppost biex tippromuovi l-investiment lejn pajjiżna u l-Gvern għadu lanqas għalinna jekk din f'sena sħiħa titħallas 13,000 euro fix-xahar ġabitx biċċa investiment wieħed li hu wieħed lejn pajjiżna. Fuq dak ma jridniex nitkellmu, Joseph Muscat. Fil-Parlament, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li Sajmitsi kienet qed tirċievi paga bl-istess rata li jirċievu uffiċjali Maltin li qed iservu bħala ambaxxaturi għal Malta barra mill-pajjiż. Poġġa wkoll fuq il-mejda tal-Kamra il-kuntratti li kellhom Joseph Kassar u Karl Xwiereb, iż-żewġ ambaxxaturi ta' qabel Sajmitsi li kienu nominati mill-gvern preċedenti. Dawn iż-żewġ persuni gawdew mill-istess kundizzjonijiet li Sajmitsi għandha u għaldaqstant dan juri li hija tkun stmata bl-istess mod li kienu trattati nies mill-gvern preċedenti. Sajmitsi kienet waħda mill-persuni li ħadmu għal Memorandum of Understanding li kien iffirmat bejn Malta u ċ-Ċina.